It-tmien kunsilli lokali se jibbenefikaw minn aktar minn 300,000 euro. Dan wara l-proġetti tagħhom issodisfaw il-kriterji meħtieġa biex jirċievu finanzjament permezz tal-Fond tal-Iżvilupp Urban tal-Awtorità Maltija l-Ambjent u l-Ippjanar il-MEPA. Dak tal-Marsa kien wieħed mill-kunsilli lokali li bbenefikaw u s-sindku spjega l-benefiċċju ta' dawn il-fondi. Bażikament għamlet differenza kbira x'meta inti f'sena kważi tagħmel proġetti li jiswew il fuq minn 200,000 bil-fondi tiegħek laqas tagħmelhom. Biex dawn il-proġetti jkunu approvati il-MEPA tisħaq fuq l-importanza li l-proġetti jkunu ta' kwalità għolja b'aċċessibilità għall pubbliku u sigurtà f'lokalitajiet urbani. Iċ-Chairman tal-Fond Raymond Camilleri jispjega kif taħdem. L-UIF jiġi riżultat ta' żvilupp li jkun mitlub minn entitajiet, kumpaniji f'lokalità partikolari. U l-MEPA timponi xi fee jew minħabba nuqqas ta' parking u diversi affarijiet oħrajn u din il-fee tmur għal dak il-lokalità partikolari u jiġġemma ġo fond għalih. Dan il-fond ilu li ġie mwaqqaf mill-2006 minn dan iż-żmien l-hawn saru 262 proġett. Il-fondi li l-kunsilli lokali kienu preżentati mis-Segretarju Parlamentari għall-Ippjanar u Simplifikazzjoni ta' Proċessi Amministrattivi Michael Falzon. It-tmien kunsilli lokali li benefikaw minn dan il-fond huma dawk tal-Imqabba, il-Mosta, l-Marsa, l-Isla, n-Naxxar, Kerċem, in-Nadur u Żebbuċ Għawdex. Intant imħeġġeġ bis-suċċess ta' dan il-fond, is-Sindku tal-Marsa ssuġġerixxa wkoll li jkun hemm fond ieħor, fond mill-industrija li jagħmel tajjeb ukoll għal ħsara ambjentali. Nappella l-iktar fondi, nappella l-iktar fondi b'mod ambjentali issa, għax jekk inti għandek żoni industrijali bħal m'għandek hawnhekk li ħamġu li jnizzu, jeħtieġ li jibdew jagħtu kontribut lejn lokalitajiet bħal tagħna.